Iċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa li qed issir f'pajjiżna inkludiet numru ta' diskors importanti tal-okkażjoni. Fosthom kien hemm dak tal-Prim Ministru Robert Abela li sostna li Malti hija lesta biex tilqa' dan l-avveniment sportiv internazzjonali. Il-Prim Ministru semma l-investiment rekord mill-aktar b'saħħtu li sar fil-faċilitajiet sportivi u fit-taħriġ tal-atleti Maltin bi preparazzjoni għal dan il-lob iżda anke lil minn hekk. Konvint illi l-infrastruttura sportiva li bnejna u li rridu nibqgħu insaħħu u li naturalment rridu nżommu fi stat tajjeb ta' manutenzjoni se tkun legat ta' faċilitajiet li jservu u jaqdu l-ħtiġijiet tal-isportivi kollha tagħna. Huwa kellu wkoll messaġġ għall-atleti Maltin. Lill-atleti tagħna messaġġ wieħed. Kuraġġ, Malta warajkom! Konvint li bil-prestazzjonijiet tagħkom se tkunu ta' ispirazzjoni għall-atleti tagħna ta' għada. Għat-tfal Maltin u għawċin kollha li ser ikunu qegħdin isegwukom bi ħġarhom. Meta indirizza lid-dinjitarji u rappreżentanti mill-kontingenti tal-pajjiżi parteċipanti fil-lob, il-Prim Ministru fakkar li dan huwa l-ewwel lob qed isir wara l-pandemija, għalhekk afferma sodisfazzjon tiegħu għal fatt li dan il-lob qed isir f'pajjiż li jħaddan il-valuri tad-diversità u tal-inklużjoni. Dr. Abela temm id-diskors tiegħu billi ddikjara dan il-lob miftuħ. I officially declare the 19th edition of the Games of the Small States of Europe to be open. Indirizza din iċ-ċerimonja wkoll Spiros Kapralos li huwa l-President tal-Kumitat Olimpiku Ewropew u għalaq l-atleti kollha f'Malta li ddeskrivija bħala gżira mill-isbaħ. Qal li jiem li ġejjin huma kruċjali sabiex jissawru memorji li ma jintisew qatt. U ringrazzja wkoll lil dawk kollha li kienu kruċjali biex dan il-lob seta' jsir b'suċċess u faħħar l-organizzazzjoni Maltija. My congratulations to the organizing committee, the officials and particularly the volunteers. Thank you for welcoming the athletes and all of us to beautiful Malta and with such a wonderful hospitality. These games are a confirmation of the power of sport to unite us all. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Isport Clifton Grima saħaq fuq l-importanza tal-valuri ta' dan il-lob fosthom ir-rispett u l-fair play. Fil-waqt li ringrazzja lil dawk kollha involuti biex dan il-lob isir b'suċċess, il-Ministru Grima awgura lill-atleti kollha għal kompetizzjonijiet li għandhom qudiemhom. Intant il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti Julian Paġ Bonello irrimarka li l-atleti Maltin ħejjew ruħhom bl-aqwa mod possibbli fl-aħħar xhur u snin għal dan il-lob sabiex jiksbu l-aqwa riżultati għal pajjiżhom. Huwa awguralhom għal kompetizzjonijiet li għandhom qudiemhom u fakkarhom li se jkunu qed isawru memorji mill-isbaħ.